Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru qed tilqa l-applikazzjonijiet ta' persuni li jixtiequ jġorru l-ġwienaħ tal-Ermalta fuq sidierhom. F'Awwissu l-Ermalta se toffri żewġ korsijiet ta' taħriġ ta' cabin crew għal dawk li jaspiraw karriera ta' membru tal-ekwipaġġ. U dan mhux biss mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Dwar dan is-servizz li l-Ermalta qed tagħti bi ħlas għat-tielet darba tkellimna ma' Roberto Cristiano, Chief Officer ta' Riżorsi Umani fih dan il-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Servizz kemm mhux għall-impjegati futuri tal-Ermalta, ma din nagħmluh ukoll għal dawk il-potential employees għal kumpaniji oħrajn. Infatti s-sena li għaddi f'Jannar li għadda fil-kors li kellna individwi oħrajn li ġew minn airlines oħrajn li jagħmlu dan il-kors li provdejnihom aħna u tajnihom il-liċenzja tru l-Ermalta. Biex wieħed japplika rid ikollu 6 O-levels jew diploma fl-ospitalità, għalkemm hemm fatturi oħra bħat-tul, l-apparenza u l-abilità tal-għawm. Il-kors mifrux fuq 25 ġurnata jinkludi żewġ fażijiet, fażi li matula wieħed jikseb il-liċenzja u fażi oħra li tara lil dak li jkun jiffamiljarizza ruħu mal-ajruplan. Il-cabin crew instructor Joseph Camilleri spjega li din tinkludi wkoll taħriġ dwar servizzi ta' fuq titjira bħal emerġenza, l-ewwel għajnuna u komunikazzjoni mal-passiġġieri bil-għan li l-passiġġieri ħossuhom sikuri tul it-titjira. Il-proċeduri kollha jkunu integrati fit-training kollu. Jekk alla ħares għatti jkun hemm bżonn nafta evakwazzjoni, il-crew irid ikun lest minn day one li jibda jopera mal-Ermalta. M'hemmx skuża li wieħed li jkunu ta' esperjenza iżjed minn ħadd ieħor, għaliex jekk għal-emerġenza għalkemm tkun għadek bdejt l-ewwel ġurnata, l-passiġġier jippretendi li għandu dik l-assistenza. Bħal kull xogħol ieħor l-impjieg ta' cabin crew jġib miegħu numru ta' sfidi. Il-night shift jġib l-isfidi waħdu, il-passiġġier minnu nnifsu jkun tens, allura inti tkun professjonali biżżejjed li tikkontrolla dik kemm it-tension tiegħek li inti bil-lejn għajjien u anke tal-passiġġier u eventwalment ikollu kulħadd safe flight. Il-korsijiet f'Awwissu ma xprunati mill-istrateġija tal-Gvern li kabbar l-Ermalta u f'ajruplan ġdid se jfisser rotot ġodda u allura żieda fir-riżors uman. Dan ser jirrikjedi li jkollna 30 persuna li se jkollna żewġ courses, wieħed on a full-time basis, wieħed on a part-time basis, u massimu ta' 15-il persuna kull kors għaliex ikollok level of particular attention li trid tingħata. Ħadd m'għandu garanzija li jagħmel dar kors li jkollu l-impjieg mal-Ermalta, però ħajkollhom an added value fuq ħadd ieħor meta jinħarġu l-applikazzjonijiet tal-impjieg mal-Ermalta. Iż-żewġ uffiċjali rikonoxxew l-intensità tal-kors iżda tennew illi jekk ikun hemm l-impenn u dedikazzjoni wieħed jirnexxielu jikseb impjieg ta' sodisfazzjon kbir. Itih insight tal-ħajja anke biex jaħdem f'jobs oħra apparti li jkun qed jaħdem mal-airline the Airline of the Maltese Islands u xekk.